Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qoddisa għar-Ruħ Emanuel u Marija Aġus. Ejja Ħuti, inħossuna mill-quwa għal din l-ikla li l-Mulej ħejjalina. Aħna il-mistednin tiegħu, għax aħna eżjes għalih. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għolej ta' smewiet u paċi fl-art lill-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs. Int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għamel Mulej li aħna jkollna il-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: ma nismax li f'tqasqis il-kotra, biża' madwari kollu. Ixluh, ħan ixluh, jgħidu saħansitra ħbiebi kollha. Ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitqarra u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru ma jagħmlu xejn, jitħawdu bis-sħiħ għax ħsiebhom ma jseħħx. Għajb għalihom li ma jintesa qatt. Int mulej tal-eżerċiti li ġarrab il-ġust, li tara l-ġewwieni u l-qalb. Ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għaliex ħajjet l-imsejknin ħilsa min id il-ħżiena. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Ngħidu flimkien fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi. Ngħidu flimkien fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Imma jien lilek nitlob Mulej, meta jogħġbok o Alla u ġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. U ġibni Mulej, għax mill-aħjar tjubitek dur lejja fil-kobor tal-ħniena tiegħek. Ngħidu flimkien fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx lill-imjasrin tiegħu. Ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Ngħidu flimkien fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla.
It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mowt. U hekk il-mowt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Kienet għadha ma waslitx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma dnub ma kienx madud, la darba liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mowt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè. Imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li fih kienu Adam, li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa l-grazzja t'Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-posta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħar lill-Alla, kjoġobkom umbli fal-Evanġelu. L-Ispirtu tal-verità jixħat għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tiġdu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-apostli tiegħu: la tibżgħux mill-bnedmin, għax xejn ma hu motti li ma jinkexxifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'udnejkom x'għandruh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu il-ġisem bla ma jistgħu joqtlu ir-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ asafar tal-bejt mhux bħabba jinbigħu, madankollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xahar ta' raskom kollu magħdud, mela xejn tibżgħu. Intom aqwa minn ħafna asafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bniedem li hu miegħi, jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena wkoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu forsi xi ftit diffiċli, però huwa Vanġelu il-kelma tal-mulej għalina llum u Vanġelu prattiku ħafna. L-ewwel ħaġa li jgħidilna: tibżgħux mill-bnedmin, għax xejn huwa motti li ma jinkixifx. Ħafna drabi araw ftit kemm intaqlu l-ħajja tagħna minħabba xulxejn. Għax in-nies qed tgħid hekk u dak qal hekk u dik qalet hekk. Allura nibdew imparlaw u nkabbru l-affarijiet. Rajt xi ħaġa ħażina, skandlu biex ta' parsi jien perfett,
allura nibda nparla fuq dak il-ħażin li rajt u għax qed nikkundannah u nibdew priedka fuq oħra. U xi tkun qed tagħmel ħabib? Qed tagħmel riklam lill-ħażin. Kemm nismaħħa u kemm komuni dik il-kelma meta ħafna drabi aħna ngħidu u għax illum kulħadd hekk, u għax id-dinja spiċċat. Kważi kważi naċċettaw il-ħażin u mhux it-tajjeb. U dan kollu għaliex? Għax nibżgħu mill-oħrajn, għax nibża mill-ieħor. Hawnhekk il-kelma tibża mill-ieħor ma jfissirx tħallejx lill-ieħor mhux jiddominak imma jisriqek. Mhux jisraqlek il-flus jew il-ġid ta' darek, imma jisraqlek xi ħaġa ferm iżjed għażiża u qawwija. Jisraqlek il-paċi ta' qalbek. Infatti Ġesu ikompli jgħid, u dak li jien ngħidilkom fid-dlam jew dak li ngħidilkom f'widnejkom x'għandruh, xi fisser? Dak li jien ngħidlek waslu int lill-oħrajn. Dak li jien ngħidlek f'widnejk. Aħna hawnhekk dolodu nġbarna smajna l-kelma tiegħu. Imma dik il-kelma li jien qed nisma' kull nhar ta' ħadd. Dik jien qed nismagħha minn widna u toħroġ minn l-oħra, jew qed inniżilha f'qalbi biex imbagħad jien nirrakkonta inwassal lill-oħrajn l-ewwel qabel kollox fil-familja tiegħi. Lil dawk ta' madwari. U lilna Ġesu x'jista' jgħidilna? Jurina kemm iħobbna. Jurina kemm kbira l-imħabba tiegħu. Intom aħsbu ftejk. Hawn xi ħadd minna ibda jienta li ma nasalx. Kapaċi jgħod kemm il-darba mort tqerr. U kemm il-darba il-mulej ħafirlek u tak il-paċi tiegħu u ma kkundannakx. Imma tak kelma li tagħmillek kuraġġ biex mill-waqat tiegħek int terġa' tqum u timxi. U dawn l-affarijiet għaliex ma ngħiduhomx? Għaliex nistħi inxandarhom lill-uliedi? Il-mulej Ġesu qed jgħidilna fejn hi l-intimità tiegħek miegħi? Fil-momenti tat-talb personali tiegħek, int kif tiltaqa' mal-mulej? Qed tagħti widen għalih? Qed tħalli ftit spazju għalih? Jew tant aħna imkisrin b'dak li jgħidu n-nies li qed ikissruna. U allura hija verità dak li l-mulej qed jgħidli tibżax minn min jista' joqtollok il-ġisem, imma jibża minn min jista' jitfek fl-infern li joqtol li rruħek u lilek. U dan mhux meta nagħlqu għajnejna u meta mmutu fid-dinja tagħna li qegħdin ngħixu. Intom aħsbu ftejta x'jiena ċert, mod speċjali aħna l-kbar, it-tfal forsi għadhom le. Imma żgur jew wisq kien hemm xi persuna jew iltqajna ma' ċirkustanzi fil-ħajja tagħna li lilna telfuna l-paċi ta' qalbna. Ħansemmi ħaġa waħda li jiċċuċata imma hija l-marda naħseb jien tal-bniedem. Araw ftit kemm ġlied, inkwiet, nies ma jkellmux il xulxejn fuq biċċa raba, fuq ftit wirt, fuq ftit karti tal-flus. Għax naħseb li aktar ma nġemma, aktar ma jkolli ħankun kuntent. Għana eżis, ħafna drabi qegħdin niġu qiegħda ssir illużjoni fuqna. Mhux speċjali l-midja soċjali qegħdin tippreżentalna anke li żgħażagħ tagħna, anke nieħdu eżempju fil-ħajja ta' żwieġ, li l-ħajja ta' żwieġ hija bħal dik li jien nara fuq it-television.
li jinnara fuq l-internet. Ħajja sabiħa, ħajja komda, ħajja mingħajr problemi, il-flus jiġi kemm tfaqqa subajk. Il-koll tafu li dik mhix vera. Imma l-itfal tagħna dak qegħdin nuruhom. U l-itfal tagħna qegħdin inqarquhom u nisirqulhom il-verità tal-ħajja. Imbagħad tibda tisma' tgħid ara dak ta' 14-il sena, ta' 16-il sena diġà qiegħed bid-depressjoni. U mhux bil-fors. Jekk aħna qed nippreżentaw il-ħajja dik li ma tistax tilħaq, allura moħħi bil-fors irrid inkun l-istar li nara fit-television. Ma mhux dik ir-realtà. Ħadd ma jiġi jirrakkontalna is-sagrifiċċji li jagħmlu dawk in-nies li aħna nammirawhom u naħsbuhom li huma t-top. Imma t-top ta' fejn qiegħed fl-imħabba vera li kapaċi nuru lil xulxejn. Ħadd ma dikx tara fil-films ġenituri li qegħdin dawk ma juruhomx qed ibatu jibku u jġorru id-batija ta' uliedhom u l-isptar fejn uliedhom. Dawk ma narawhomx fil-films. Dik ir-realtà tal-ħajja. Ma narawhomx fil-films miż-żewġin ir-raġel idur b'martu jew il-mara iddur b'żewġa li marat feta żgħira. Dawk ma nippreżentawhomx. Imma huma dawn in-nies li huma mimlijin bil-ferħ. Jien tiġini koppja li żewwixthom jien l-Italja. Propju ftit xhur ilu għamilna l-funeral tar-raġel. 6 xhur wara żwieġ. Ir-raġel jimrat bil-marda tan-nervaturi u bil-mod in-nervaturi ġurnata wara ġurnata tmut. U din il-mara tibqa' 124 sija kuljum bid-daħka fuq fomma. Tibqa' turih imħabbita, tibqa' taħslu id-durbieħ. Saħansitra ma setgħux jinżlu għax kienu joqogħdu f'appartiment floli. Imma fil-berda x'għamlet biex taraf ftit kuntent ċemplet il-dawk il-pulizija tat-tifi tan-nar u niżluh minn tieqa biex f'restorant u kielu flimkien. Dan ħadd ma jgħidhom. Dik hija l-imħabba vera eżies. Dan hu li jagħmel il-ħajja tal-bniedem mimlija u dan hu li aħna rridu nirrakkontaw il-uliedna. Mhux affarijiet li ma jistgħux jilħquhom imma r-realtà tal-ħajja. U li jitbatija meta hi mimlija b'imħabba fija sens. U mhux nagħlmuhom il-uliedna li jissagrifiċċju huwa biss dbatija bla bżonn. Hekk irridu nippruvaw ngħinu. U kif tinqala marda warrab il-marit itfgħu fi sptar u ħallih waħdu. Dak hemm it-tobba jieħdu ħsiebu, dak hemm in-nurses jieħdu ħsiebu, imma jien ħsilt idejja. Din ir-realtà li aħna rridu ngħixu. Din ir-realtà li aħna rridu nagħtu lill-uliedna. Għandu raġun il-Mulej Ġesu jgħidilna attenti minn dak li jista' jisirqek u jitfal ir-ruħek u ġismek fl-infern, għaliex ħafna drabi l-infern qegħdin ngħixu hawn. Il-Mulej jrid il-paċi tiegħek. Il-Mulej għalhekk qed jistiednek u jimbuttani biex naħfer. X'ħajja hi jekk jiena f'qalbi il-ħin kollu inkurlat għal dak jew għall-oħra. X'ħajja hi jekk jiena m'iniex kapaċi jinċedi għax irrid dejjem inkun jien fuq. Allura ħanejx ħajti irrabjat. Ħanejx ħajti mimli blejra. Ħannara kif se nqarraq blieħor. Dik il-ħajja. Hemmhekk ħassib il-paċi. Hemmhekk ħabib qed tħaffer u qed tgħix l-infern tiegħek. Ejjew nilqgħu il-kelma tal-Mulej.
ejja waħna wkoll b'umiltà. It-talba tagħna tkun sempliċi, dik li diġà għedna. U qudiem dan kollu, qudiem il-momenti ta' tlajja u nżowl fil-ħajja tagħna, mhux naqtaw qalbna, mhux niddispraw, imma npoġġi l-fiduċja tiegħi fih u l-mulej nerġa' nirrepetilu dan is-salm sabiħ, din it-talba sabiħa li jedna l-koll flimkien dal-għodu. Fil-kobor ta' tjubitek, weġibni ju Alla. Għallima lill-ulidek. Fil-kobor tal-imħabba tiegħek mulej, enni, urini li ntħobbni. Nissel fija l-paċi, tħalli l-ħadd, enni, biex ħadd ma jisraqli il-paċi ta' qalbek, ta' qalbi li jinti tfajt f'qalbi. Għax il-paċi li għandi f'qalbi mhijiex il-paċi tiegħi, imma hija il-paċi tiegħek. Kemm sabiħ f'dan il-momentek tal-quddiesa. Aħna sejrin induru lejn xulxin u jien bħala saċerdot se ngħidilkom il-paċi tal-mulej tkun magħkom. U intom sejrin idduru l-xulxin u tagħtu l-paċi tal-mulej lil xulxin. Dak il-mument ta' waqt il-quddiesa mhuwiex sempliċement jien qed ngħidlek il-paċi miegħek ta'. Ħafna drabi ħnaqqas natuha biex inkunu tajnija. Ma f'dak il-mument, mument tant sabiħ, aħna qegħdin ngħidu lil xulxin, jien nixtieq li l-paċi ta' Alla tkun f'qalbek. Jien x'in ħa noħroġ minn dak il-bieb il-barra, ħanamel minn kollox biex impoġġi fil-qalb tal-ieħor il-paċi tal-mulej u mhux nipprova nisraqlu il-paċi f'qalbu. Din hija l-missjoni tagħna. Il-mulej qed jagħmel minna strumenti tal-paċi tiegħu. Ħatkun għalhekk it-talba tagħna għal xulxejn illum. Fil-kobor ta' tjubitek mulej, weġibni. Imma lilek mulej jiena nitlob, meta jogħġbok u Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Għax il-kobor tal-ħniena tiegħek jagħti il-miżerja u l-fraġilità tagħna. Umu bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna ninsibu l-ken fil-mulej Alla tagħna ejjew inqedu f'riġlejh it-talbit tagħna u taħutna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek, sostnija b'aktar ħaddiema sabiex iwasslu il-kelma tiegħek, kelma li tnissel paċi fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tad-dinja sabiex jaħdmu bis-serjetà u b'impenn għal paċi dejjema fost il-bnedmin kollha.
Nitolbu għal-familji Maltin u Għawċin sabiex waqt li jkunu mwiżna bit-talb jarfu jożżu tassew il-paċi u d-don tal-ħajja. Nitolbu. Għalina l-kolla hawnhekk miġbura sabiex imqawwijin mill-kelma ta' Alla u bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu naslu wkoll li nagħtu xhieda għat-twemmin tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla ta' dejjem ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek qawwina fil-mixja tagħna warajk, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bimħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall glorja tiegħek bla qies, inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa, tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tagħder u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħab. Dal-obs, kuni Għalek aħna u namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana un qoddimek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo mal-La Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla.
Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
jew noqogħdu ftit mumenti fiskiet. U nisimgħu il-mulej x'irid jgħidilna. U fl-istess ħin aħna wkoll niftħu qalbna għalih u nuruh ir-ringrazzjament tagħna, l-apprezzament tagħna. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem mażis ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbu biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu siedna. Nixtieq infakkarkom li l-lejla l-isqof ta' Għawdex se jirimexxi quddiesa għal familji li qegħdin jistennew tarbija. Il-lejla hawnhekk f'dan is-santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija. F'din il-quddiesa wkoll l-isqof sejjer ibierek it-trabi fil-ġuf. U għalhekk inħeġġu il dawk li qegħdin jistennew tarbija stednuhom għal din il-quddiesa mal-isqof hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jissa kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.